L-oppożizzjoni resqet mozzjoni biex jiġi assigurat li t-tariffa li jridu jħallsu l-intrapriżi u fabbriki tal-li jagħmlu użu mill-art ipprovduta mill-Malta Industrial Parks tkun waħda ġusta mingħajr ma jinħolqu piżijiet mhux ġustifikati fuq l-industrija. Minn 42 ċenteżma għal kull metru kwadru, it-tariffa se tgħola għal 7 euro. Żieda ta' bejn 57% u 93% fl-ispejjeż għall-intrapriżi u l-fabbrika meta mqabbel mar-rati imposti llum. Permezz ta' mozzjoni mresqa mill-kelliem ewlieni Laburista l-Industrija Chris Cardona, il-Partit Laburista esprima tħassib tiegħu sejjaħ iż-żieda bħala eżaġerata, insensittiva u mhux f'ħina. Aħna primarjament ma naqblux illi din iż-żieda fis-service charge tiġi introdotta bħalissa. U ma naqblux ukoll fuq l-ammont ta' kif ħad tiġi introdotta. Li din tolbu illi l-Gvern jissospendi din l-impożizzjoni ta' din iż-żieda astronomika. Il-mozzjoni tal-Partit Laburista tinnota li ż-żieda mhijiex ġustifikata anke minħabba l-istat ta' abbandun li jinsabu fih partijiet kbar tal-oqsma industrijali tal-Gvern u li għalihom hija responsabbli l-Malta Industrial Parks. Mhijiex ġustifikata lanqas għaliex qed tiddaħħal fl-aktar żmien prekarju għall-industrija Maltija.